Nilqakom għal dana il-sensiela ta' programma li ħanibdew illum bl-isem ta' ħajja ta' tifħir u qima. F'dan il-programm ser inkunu qegħdin naraw x'inhi d-differenza bejn tifħir u qima. X'nagħmel biex infaħħar il-mulej, x'nagħmel biex inqim il-mulej u kif nista' nagħmel biex infaħħar u nqim il-mulej. Illa għaliex qed ngħid kif nista' nagħmel, illa għaliex mhux kull mod huwa aċċettabbli minn Alla il-mod kif infaħruh u inqimuh. Hemm min jaħseb li qiegħed iqim l-Alla bil-modi tiegħu meta fil-fatt ma jkunx qiegħed iqim verament l-Alla, ma jkunx verament qiegħed ifaħħar l-Alla bil-modi li huwa juża. Pereżempju, wieħed mill-modi li nfaħru l-mulej bih huwa bil-kant, bid-daqq tal-istrumenti u bit-tixjir tal-bnadar, blajjat u b'tifħir, bajjat ta' tifħir. Dana huma kollha xi ħaġa li l-kelma tgħidilna li għandna nagħmlu meta niġu biex infaħru l-mulej. Imma waħed mill-iżbalji li jagħmlu ħafna worship leaders, żball li anke jiena kont nagħmlu meta kont nattendi fil-Knisja Evanġelika, hija li kont insejħ in-nies biex jiġu jqimu l-mulej meta fil-fatt konna qegħdin infaħruh. Illa għaliex għax hemm differenza bejn tifħir u qima u dana ħajoħroġ anke mill-programm tal-lum kif ħanitkellmu kif ħataraw. U biex nibdew il-programm tagħna, l-ewwel ma rridu nsemmu bil-fors żewġ kotba partikolari illi f'daw il-kotba naraw il-kelma Tora jew il-kelma liġi ta' Mose li ħafna jsejħulha liġi ta' Mose tissemma mill-inqas f'dawn iż-żewġ skrolli. Illa huwa importanti dan, illa għaliex il-fatt li ma kinux qed jissemmew huwa għaliex ma kinux qed isegwu daw l-istruzzjonijiet. Fil-fatt, dan huma iż-żewġ skrolli ta' Samuel, l-ewwel ktieb ta' Samuel u t-tieni ktieb ta' Samuel, fejn fihom il-kelma Tora u l-kelma liġi ta' Mose tissemma mill-inqas. Illa għaliex tissemma mill-inqas? Illa għaliex fil-perjodu ta' meta seħħew daw il-ġrajiet, il-poplu kien qiegħed jadotta tradizzjonijiet mill-reliġjonijiet tan-naħa tal-Lvant imħalta ma' tradizzjonijiet tal-poplu ludi stess li tradizzjonijiet li kien jibni biex isegwu l-kelma tal-Alla u kienu qed jaduraw illa b'dan il-mod. B'taħlita ta' reliġjonijiet tal-Lvant u wkoll b'taħlita ta' regolamenti li l-poplu Iżraelit stess kien qiegħed joħloq. Xi ħaġa li anke fil-Vanġelu ta' Mark kapitlu 7 versi 7 u 8 Jaxua jirreferi għalihom meta jgħidilna fil-ħajl qima li jagħtuni jgħalmu dottrina li mhijiex għajl praċetti tal-bnedmin, hekk intom twarbu l-kmandamenti talla biex tħadnu it-tradizzjonijiet tagħkom. Min dan il-vers ħireġ dan it-talim li ħanibdew nagħmlu f'dana is-sensiela ħajja ta' qima u tifħir. Illa għaliex nemmnu illi ħafna mill-qima illum fil-knejjes hekk imsejħa moderni tal-lum huma l-bogħod ħafna minn dik il-qima li Alla jrid lill-poplu tiegħu itih. Għaliex qed ngħid hekk? Illa għaliex bħalma ħanaraw fir-rakkonti li ħan niddiskutu f'dan il-programm, inti ma tistax tiġi tqim l-Alla bil-mod kif taħseb inti. Alla ta' l-istruzzjonijiet tiegħu, Alla ta' il-regolamenti tiegħu, Alla ta' il-kmandamenti tiegħu ta' kif għandna niġu inqimuh. U l-mument li inti twarrab dan bħalma fil-fatt tagħmel il-Knisja llum u tgħid li m'għadniex taħt il-liġi, il-mument li inti daw twarrabhom allura inti standek l-istess problema ta' daw in-nies li ħanaqraw fil-kotba ta' Samuel u allora m'intix qiegħed tqim mill-Alla kif Alla jixtieq. U hemm konsegwenza. Imma ejja ħalli nibdew il-programm tagħna u naraw x'kien qed jiġri. F'daw ir-rakkonti li ħanaraw illum ħanaraw ġlieda li kienet seħħet bejn il-Filistin u l-poplu Iżraelit u ħanaraw li l-Filistin rebħu u ħadu l-arka tal-patt minant Iżrael u ħadwa fil-belt tagħhom ġo Filistija. Mbagħad ħanidħlu wkoll wara dan ir-rakkont ħanidħlu fil-ktieb tal-Kronaki fejn
naraw il-David iġib lura din l-arka u allura għal darb'oħra ħanerġgħu nibdu naraw iktar qima u aktar qima lejn il-mulej permezz ta' osservazzjoni tal-liġi u tat-Torah. Biex nibdew il-programm tagħna, allura nimmorru fil-ktieb tat-tieni Samuel, kapitlu 6, versi 10 u 12. U t-tieni Samuel, kapitlu 6, versi 10 u 12 jaqra hekk. U David ma rridx idaħħal għandu l-arka tal-mulej fil-belt ta' David u ħada fid-dar ta' Obed-Edom il-Gitti. U l-arka tal-mulej baqgħet f'dar Obed-Edom il-Gitti 3 xhur. U l-mulej birek il-Obed-Edom u l-daru kollha. U lis-Sultan David qalulu il-mulej birek dar Obed-Edom u kull ma għandu minħabba l-arka ta' Alla. U mar Davidu tella l-arka ta' Alla bil-ferħ mid-dar ta' Obed-Edom għal-belt ta' David. U malli reffija tal-arka tal-mulej imxew xi 6 passi offra b'sagrifiċċju gendus u oġol imsemmen. David libes efod tal-għasel beda jisfen bħiltu kollha quddiem il-mulej u hekk David u d-dar kollha ta' Iżrael waslu l-arka tal-mulej bajjat ta' ferħ u daqq ta' trombi. F'dawn it-tlet tifrus interessanti ħafna vers 12 illi jaqra hekk. U lis-Sultan David qalulu il-mulej birek id-dar ta' Obed-Edom u kull ma għandu minħabba l-arka ta' Alla. Il għaliex kien imbirek Obed-Edom. Ma ninsewx illi r-rakkont jibda billi jgħidilna David ma rridx idaħħal għandu l-arka tal-mulej fil-belt ta' David. Għaliex beda jibża minn xi ħaġa, nafu x'kien ġara biex l-arka spiċċat għandu Obed-Edom, issa ħanaqraw ukoll x'kien ġara, imma għalissa ħanitkellmu għaliex kien imbirek Obed-Edom. Il-fatt li kellu l-arka tal-mulej fid-dar tiegħu. Illa għaliex fl-arka għal darb'oħra nerġgħu naraw li niżlet dik li nsejħula il-glorja xekajna, il-preżenza ta' Alla. Għaliex qed nerġgħu ngħidu reġgħet niżlet. Illa għaliex jekk intom tafu eżattament ir-rakkont ta' dak li ġara waqt din il-gwerra kien hemm mara li kienet qed twelled u mietet u l-isem li natat it-tarbija minn għandi din il-mara qabel mietet kienet Ikabod. Illa għaliex Ikabod għaltilhom illa għaliex il-preżenza tal-Alla telqet minn fuq Iżrael. Allura qed naraw li il-preżenza tal-Alla xekajna il-glorja xekajna issa m'għadix iktar fuq l-arka. U għax m'għadix iktar fuq l-arka, allura l-preżenza tal-Alla m'għadix fuq Iżrael. Għalhekk il-Filistin setgħu jaqbdu l-arka, joħduha magħhom u joħdu għallura fartom. Interessanti, il-għalix, issa ħanaraw li da ma ġralhom xejn. Qabduha bidejhom, għamlu li għamlu, ġarrewa, refawa, poġġewa fejn poġġewa fuq gendus, fuq karrettun, ġarrewa fuq spallehom. Imma il-moment li missewa daw ma ġralhom xejn. Għaliex ma ġralhom xejn? Għax il-preżenza tal-Alla ma kienitx fuqha. U interessanti, illa għaliex kienet imbirka id-dar ta' Obed-Edom, illa għaliex fejn hemm il-preżenza tal-Alla ħbib tiegħi. Ikun hemm il-barka tiegħu. Fejn hemm il-preżenza tal-Alla ma narawx mart. Jaħrab il-mart, jaħrab l-uġieħ, taħrab il-biża u l-ansjetà, taħrab id-depressjoni u l-istress. Id-dlam irrid jitlaq, illa għaliex fejn hemm id-dawl u aħna nafu li Alla huwa dawl, fejn hemm il-preżenza tal-Alla hemm id-dawl, allura id-dlam irid jitlaq. U dana kollu ġej għaliex għax hemm il-preżenza tal-Alla. Għalhekk id-dar ta' Obed-Edom kienet imbirka, għalhekk issa qed naraw li mela fuq l-arka reġa' kien hemm il-glorja xekajna. Fil-Bibja naraw li il-preżenza tal-Alla dejjem tinżel fuq it-tron tal-ħniena. Ejja ħanaraw Alla xjajt fil-fatt fuq il-kelma tal-Alla xtajt fuq dan il-fatt li l-preżenza tinżel fuq l-arka tal-mulej, fuq it-tron tal-ħniena. Deuteronomju kapitlu 8 vers 3 u 4. U ċeknek rrit li tbat il-ġuħ
imbagħad temmek il-manna li lajnt u lanqas missirietek ma kontu tafu biha. Biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Il-mantar tiegħek ma tkiċċ minn fuqek u riġlejk ma tnefħux f'dawn 40 sena. Żewġ affarijiet interessanti hawnhekk li naraw. Qed naraw xi ħaġa li Jaxua stess kwota. Jaxua stess naqraw f'wieħed mill-Vanġeli fejn jgħid li l-bniedem ma jgħix biss bil-ħobż imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Allura x'qed naraw? Qed naraw il Jaxua qed jikkwota mit-Tora, l-istess Tora li l-Knisja li suppost qed timxi wara Jaxua tgħid illi llum m'għadniex taħta m'għadix aktar qatt għandha ħakma fuqna u ma teżistix. Qed naraw fil-fatt Jaxua jikkwota minna. Mhux talli m'għadix effettiva, mhux talli Jaxua waqqafha, mhux talli Jaxua waqqagħha, talli kien jikkwota minna biex jgħallem il-poplu. Imma l-iktar ħaġa importanti li qed naraw hawnhekk qed naraw il-Mosè qed jgħid il-poplu isma' għal 40 sena sħaħ Alla ħa ħsiebkom. Ejja ħa naraw x'qal ukoll Mosè lill-poplu f'kapitlu 29 ta' Deuteronomju. U kapitlu 29 ta' Deuteronomju huwa eżattament ftit żmien qabel miet Mosè. Kapitlu 29 vers 4. Mexxejtkom għal 40 sena fid-deżert, il-mantar tagħkom ma nkeddux minn fuqkom, il-qorq ma ttikilx f'riġlejkom. X'qed nerġgħu naraw qed naraw il-Mosè qed jgħidulhom isma' Alla ħassibkom f'40 sena iż-żarbun tagħkom ma tqattax waqqas ħwejjiġkom ma tqattaw f'40 sena. Għaliex? Għaliex kienu protetti. Għaliex kienu protetti? Kienu qed jgħixu ma' Mosè illi kien jagħhom l-istruzzjonijiet kif għandhom jgħixu, kif għandhom iqimu lill-mulej. U għax kienu jqimu lill-mulej kif suppost, il-mulej kien jinżel il-preżenza tiegħu kienet tinżel f'nofshom u kien jieħu ħsiebhom. U hawnhekk fejn irridu aħna noqogħdu attenti li ngħixu ħajja ta' tifħir u ta' qima lejn il-mulej. Meta ngħixu ħajja ta' tifħir u ta' qima, il-mart jaħrab, l-uġieħ jitlaq, l-istress ma jkollux effett fuqna, ma tidħol l-ebda depressjoni ġo moħħna, id-dlam jitlaq minn ġo fina għaliex għax issa jidħol id-dawl. Imma dan jista' jsir biss meta aħna nagħtu qima lill-mulej skont l-istruzzjoni tiegħu. Nafu li f'40 sena fid-deżert kien hemm żewġ rakkonti fejn nies li ġew kontra l-mulej li ma mxewx mal-istruzzjonijiet tiegħu, bdew igorru xi ħaġa li fl-istruzzjonijiet tal-Alla nsibu li m'għandniex nagħmlu. X'ġaralhom dawn? Inqerdu, infetħet l-art belagħthom. Jiġifieri irridu noqogħdu attenti. Jekk irridu l-preżenza tal-Alla verament tkun f'ħajjitna, irridu nagħtu qima lill-Alla kif qed jitlobna hu. Ejja naraw issa Alla x'qal lil Mosè fil-ktieb tal-Eżodu, Eżodu 25 vers 22. Hemm jien niltaqa' miegħek u nkellmek minn fuq latu minn bejn iż-żewġ kerubini li jkunu fuq latu tal-arka tax-xhieda miktuba. Natik liġijiet għal ulied Iżrael. Kien jinżel fuq il-latu tal-arka ngħidu tron tal-ħnien aħna biex jagħti l-istruzzjonijiet lill-poplu tiegħu li minnu nagħmlu parti jiena u inti. Jekk inti ma tafx li aħna nagħmlu parti minn Iżrael inħeġġek tmur tisma' t-tagħlim li għandna fuq il-website tagħna messianicmalta.org. Allura qed naraw mill-iskrittura nafu li fid-dar ta' Obed-Edom kien hemm il-barka tal-Alla illa li xirxilem l-arka tal-mulej. U din allura tgħidilna li fuq l-arka tal-mulej issa reġgħet niżlet dik il-glorja Xekajna. L-istess glorja Xekajna kienet telqet edna minn fuq Iżrael, issa reġgħet ġiet. Illa lix reġgħet ġiet? Illa lix il-poplu tal-Alla beda jfaħru fit-triq u għaw ġej lura biha mill-belt tal-Filistin sakemm waslu f'post partikolari li aħna nitkellmu fuqu. Imma qabel nidħlu fuq il-post partikolari rridu naraw xi affarijiet oħra. Nerġa' ngħid, indunajtu illi il-Filistin ħadd ma miet minnhom meta messew mal-arka anqas mill-poplu Iżraelit ħadd ma miet meta messa sakemm
bdew faħru l-mulej u niżlet ix-xekajna glorja, il-glorja xekajna fuq l-arka. Kif abbaw minn il-Filistin għal fuq il-kniedes ma nafux il-kelma ma tedinniex, imma m'għandix dubju li qabduha bidew, għax ma kienux jafu kif għandhom jerfawha. Imma il-fatt li missewa bidejhom il-kelma ma tedinniex li xi ħaġa xi ħaġa bħalma ħanaqraw dal-waqt. Imbagħad allura x'naraw? Naraw illi kif edna il-David għallu l-isma David fid-dar ta' Obed-Edom hemm il-barka tal-mulej u David ra kif jagħmel biex jerġa' jġib dik l-arka lura. Ma kienx xi ħaġa li filgħodu qam David qallhom rajt hemm il-barka ta' Obed-Edom mela morru ġibuha l-arka. Le. Il-preżenza ta' Alla hija xi ħaġa li David kienu jixtieq minn tfolitu. Jekk taqraw is-salmi taraw li f'ħafna salmi David jitkellem fuq il-preżenza tal-Alla kemm jixtieq ikun fil-preżenza tal-Alla. Aħna qbadna biss żewġ tifrus biex nagħtu spjegazzjoni ta' dak li qed ngħidu. U jekk tmorru miegħi f'Salm 42 vers 1, Salm 42 vers 1 jaqra hekk. Bħalma għażiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma hekk tixxenna ruħi għalik o mulej. X'qed jgħid David hawn? Bħalma l-għażiela tkun tant bilanċ illi tkun tixtieq tixrob u tfittex l-ilma biex tixrob, hekk ukoll mulej jien għandi laċċ u nfittex il-preżenza tiegħek. Dan huwa sinjal li David dejjem irrid li l-preżenza tal-Alla tkun f'ħajtu. Salm 63 vers 2. Alla tiegħi int. Lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik. Għalik imxenna jiena. Bħall-art nixfa maħruqa bla ilma. Qed taraw ħbib tiegħi. Qed taraw kemm David ried li jkollu l-preżenza tal-Alla f'ħajtu. Ma qamx filgħodu qal tlaqna nġibu l-arka x'hemm il-preżenza tal-Alla fuqha u jien irrid il-preżenza. Le, hija xi ħaġa li David xtaq, David minn dejjem irid li jkollu f'ħajtu. Ejja ħanaraw u naqrawha flimkien, ħanaraw x'ġara fil-fatt. U mmorru fil-ktib ta' l-ewwel Kroniki u allura issa ħanerġgħu mmorru lura għal meta David trid iġib l-arka lura mingħand il-Filistin għax kien jaf li l-preżenza tal-Alla tinżel fuq l-arka u ġġib il-barkiet. U li timur ġiba mingħand min ħadilhom. Ktieb ta' l-ewwel Kroniki kapitlu 13 versi 1 sa 4. U David ħal parir tal-fizzjali ta' eluf u l-mijiet tal-kapijiet kollha. David imbagħad kellem lill-miġjema kollha ta' Iżrael. Jekk intom jidhrilkom li hu tajjeb u jekk kienu ġej mill-mulej Alla tagħna, nibagħtu għal ħutna li qed fadal fl-art ta' Iżrael u magħhom il-qassisin u l-Leviti fl-bliet tal-merat tagħhom biex jinġabru magħna. U nġibu l-arka tal-Alla tagħna għandna. Għax ma fittixnejiex fi żmien Sawl. U l-ġimgħa kollha qablet li jsir dan għax oġbod din il-ħaġa lill-poplu kollu. Mela diġà qed naraw li fi żmien Sawl il-poplu ma kellux interess ifittex l-arka biex iġiba lura. Imma David għax kien jaf xi tfisser l-arka ried iġiba lura. X'qed naraw f'dan ir-rakkont li għadna kif semmejna, qed naraw il David jagħmel 3 żbalji kbar. X'kienu l-żbalji li jagħmel David hawn? L-ewwel ma jgħidilna l-vers u David ħal parir tal-fizzjali ta' eluf u mijiet u tal-kapijiet kollha. Mela David ħal parir mingħand in-nies u ma ħax il-parir minn fuq l-istruzzjonijiet tal-Alla. Dak diġà huwa l-ewwel żball. Il għaliex anke meta naraw kif x'għamlu x'inġabu l-arka lura mant il-Filistin, naraw li ma kienux
qed jerfgħuha skont l-istruzzjonijiet li hemm fit-Tora, imma kienu qed jerfgħuha bl-istess mod li rafgħuha u ġarrewha il-Filistin. It-tieni żball li għamel David huwa illi wieħed mill-Leviti mess l-arka u waqa' u miet. Naraw illi Uzza mingħajr ma ħaseb xejn ħareġ idejh biex iżomma u talli kiser il-kmandamenti, talli kiser l-istruzzjonijiet anzi, talli kiser l-istruzzjonijiet Alla waqa' u miet fil-post. It-tielet żball li għamel David kien illi David ma' folla ta' madwar 30,000 kienu ġejjin lura u f'moħħhom l-attitudni ta' magħhom kienet ħażina f'dik li hija in-natura tal-okkażjoni. U hawnhekk fejn naraw id-differenza bejn it-tifħir u l-qima. M'hemm xejn ħażin f'dak li beda jagħmel David u n-nies tiegħu. Bdew ifaħru l-mulej. Imma l-attitudni fil-moħħ kienet differenti. Speċi let's party għax għandna l-arka tal-mulej. Le, mhuwiex dan il-fatt. Nerġa' ngħid, ma fiha xejn illi inkantaw, ma fiha xejn li ndoqqu l-istrumenti. Anzi, huwa istruzzjonijiet fit-Torah biex inkantaw lill-mulej, biex nagħmlu ħosta ferħ, biex innużaw l-istrumenti. Dik hija l-kelma ħalel, meta ngħidu ħalelu ja, meta qed ngħidu ħalelu ja qed ngħidu tifħir bil-kant, tifħir bl-ajjat, tifħir bid-daqq tal-istrumenti lilek Jehovah. Ja hija qasir għal Jehovah. Ħalleluja tfisser tifħir lilek billi nkantawlek. Tifħir lilek billi ndoqqulek l-istrumenti, tifħir lilek billi nagħmlu ajjat ta' ferħ. Dak li tfisser il-kelma ħallel. Jiġifieri ma fiha xejn ħażin li nkantaw għana ta' tifħir u salm spiritwali lill-mulej. Imma dak ma jfissirx li huwa qima. Dak huwa tifħir. U dan huwa wieħed mill-iżbalji kbar li jagħmlu ħafna worship leaders fosthom jiena meta kont worship leader fil-Knisja Evanġelika illi jaħsbu illi għax qed infaħru l-mulej u qed inkantaw qed intuħ qima. Ħanaraw li l-qima hija differenti. L-atmosfera ta' kif tagħti qima l-mulej hija differenti minn meta inti qed tfaħħar il-mulej. U għaliex allura huwa importanti li nkunu nafu x'ġara. Għaliex f'dan rakkonti li qed naqraw, issa meta nafu x'ġara u meta ħanaraw iktar x'ġara, nindunaw li David u l-poplu miegħu ma kellhomx idea ta' x'tgħid it-Torah. Ma kellhomx idea ta' x'jgħidu l-istruzzjonijiet Alla. U għalhekk qedtilkom fil-bidu f'daw iż-żewġ kotba ta' Samwel nisimgħu mill-inqas il-kelma Torah u l-liġi ta' Mosè għaliex għax ma kellhomx għarfien tagħha. Kienu jafu li qedem, kienu jafu li teżisti ma kellhomx għarfien tagħha u ma setawx jimxu magħha kif iridu. Prova ta' dan huma żewġ fatti importanti. Li kieku David kellu għarfien ta' xtajt it-Torah rigward kif għandek tmexxi, kif għandek iġġor l-arka, kieku ma kienx iħallilu żajmissa. Għax kien jgħidilhom isma' l-arka ma jistax mistgħu għax min jersaq lejha imut. Għax hekk hemm miktub fl-istruzzjonijiet, imma apparti dan anqas il-qassisin Leviti li kellu miegħu ma kienu jafu xi jgħidu l-istruzzjonijiet ta' Alla. Għaliex huwa importanti dan għal żewġ raġunijiet. Għaliex xogħol il-Leviti huma li jgħalmu l-istruzzjonijiet ta' Alla lill-poplu, ma jekk il-poplu ma kienx jaf dal-affarijiet. Għax il-Leviti ma kienux jafu b'daw l-istruzzjonijiet għandna problema. Kemm kbira l-problema? Uzza li kien wieħed minn dawk li suppost kellu jaħdem fit-tempju, wieħed minn dawk li kien awtorizzat iġġor l-arka. Messa u miet. Kien Levita u xorta miet.
Dan jurina li ma kienux jafu bl-istruzzjonijiet. Kieku kienu jafu bl-istruzzjonijiet, kienu jevitaw il-mewt ta' Uzza għax kienu jafżawhom li isma' ma tistawx tmissu l-arka jew tersqu lejha inkella tmutu. U għalhekk qed ngħid din l-istorja turina li waqt dan il-perjodu ma kienux jafu x'inhuma l-istruzzjonijiet ta' Alla. Ma kellhomx għarfien tat-Tora. U dana huwa l-istess. Dak li qed jiġri llum fil-Knisja Moderna ħbib tiegħi. Fil-Knisja Moderna fejn jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi, fejn jgħidu li Jaxxuha Kristu waqqa l-liġi, x'qed jagħmlu? Qed jagħmlu l-istess bħalma kienu jagħmlu dawn in-nies dawk iż-żmien u jippruvaw jadoraw, jippruvaw iqimu l-Alla bil-mod tagħhom u mhux bil-mod kif hemm miktub ordnat fl-Iskrittura. Kemm hu ħażin dan? Ħafna ħażin. Illa għaliex bħalma ħataraw hemm linja li Alla jaqta' u jgħid isma' daqshekk saw ifqu minn hawn hemm kif ngħidilkom jien u mhux kif tridu intom għax hemm il-konsegwenzi. Ejja ħa naraw x'tajt il-kelma. Issa ħammorru allura fl-ewwel Kroniki, fil-ktib tal-ewwel Kroniki, issa ħnibdu naraw il-kelma wkoll qima u tifħir u nerġgħu nibdu naraw il-kelma istruzzjonijiet ta' Alla u l-kelma Tora u l-liġi ta' Mose dejjem tinstema' aktar. Għaliex? Għax issa wara li naraw x'ġara nindunaw li l-poplu għaraf x'inhuma l-istruzzjonijiet. Ejja ħnaqraw. Ktib tal-ewwel Kroniki, kapitlu 13, versi 9 u 10. Xejn waslu ħbejn il-qija ta' Gidon, il-gniedes tfixklu u Uzza mettidu b'jiżhom l-arka u l-mulej jabab għal Uzza u ħabbat għalih tal-li mettidu fuq l-arka u baqa mejjed fuq il-post quddiem Alla. Innotajtu fejn kienet ser taqa' l-arka. Innotajtu fejn kienu se jaqgħu il-gniedes. Innotajtu fejn tfixklu fejn waqgħu. Ħbejn il-qija. Bl-Ingliż il-kelma hija threshing ground. Għal min mhux familjari mal-bidja forse ma jafx tfisser il-kelma qija. Imma nista' nassigurakom li l-qija kien l-aktar post lix li setgħu jimxu fih matul dan il-vjaġġ. Allura ila li il-gniedes tfixklu fl-aktar post lix u mhux fit-triq kollha li kienet dak iż-żmien ma kellhomx tarbak kienu mħarbtin. Imma l-gniedes kellhom jaqgħu fl-iktar biċċa lixxa fil-qija. X'inhu l-qija? Il-qija hija biċċa post li nsibu fil-kampanja għand il-bdiewa illi jien lixxawa min jaf kemm idumu jagħtu fuqha ibantuha biex iġibuha lixxa biex wara li jaħsdu il-qamħ jiġu f'dan il-post, jiġu fil-qija, jaraw li hemm ġurnata ta' naqqa ziffa bil-furkettun jollu il-qamħa fil-arja u permezz ta' ziffa it-tibna it-tir u iż-żerrija taqa' fil-post. U allura mbagħad ikunu jistgħu jiġbru dak li għandhom bżonn biex ikunu jistgħu jagħmlu il-ħobs u l-aġnabih. Dak huwa il-post il-qija, dak li bl-Ingliż issejjaħ threshing ground. Jekk titlu fuq Google issibu anke ritratti interessanti jidħlu ħbib tiegħek, verament tridu tistudjaw. Idħlu, għaliex tinsewx il-kelma talla mhix sempliċiment storja ġo ktieb. Jekk hemm storja Alla tajjilna biex waslilna messaġġ. X'inhu dan il-messaġġ? Hemm messaġġ li l-gniedes waqgħu fl-aktar post lix meta triq kollha li għaddew minnha kienet imħarbta u żgur li hemm. X'inhu l-messaġġ? Sempliċi. X'inhi l-qija? Il-qija huwa l-post fejn il-qamħa tiġi separata minn ma tibna. Il-qija huwa l-post ta' separazzjoni. Spiritualment, għalina,
Il-qija huwa il-post fejn fih nidħlu inqimu l-Alla. Għalhekk il-moment li kienu se jaslu jidħlu fil-post ta' qima, fil-post fejn issir is-separazzjoni fil-qija, Alla qallhom ifqu. Daqshekk ma tistgħux tkomplu issa tqimuni kif qed taħsbu li intom qed ittuni qima. Issa tridu tqimuni skont l-istruzzjonijiet tiegħi. U David irrealizza għalaw xi ħaġa ħażina. X'ġara u ma ridix l-arka f'daru? Hekk bdejna fl-ewwel vers li qrajna li ma ridix f'daru u x'għamel bata għandu Obed-Edom. 3 xhur sħaħ. Għaliex 3 xhur? Daqshekk ħa biex studjaw x'iridu jagħmlu u jirrealizzaw x'għamlu ħażin u jirranġaw u jerġgħu jmorru għaliha. Imma x'qed ngħidu hawn? Qed ngħidu li Alla waqqafhom milli ikomplu jfaħruh kif kienu qed ifaħruh il-mument li kienu se jidħlu f'post illi suppost huwa sagru, post illi suppost huwa qaddis, post fejn suppost inti biex tidħol fih trid tkun isseparat. Inti ma tistax tiġi tiltaqa' ma' Alla fil-jum qaddis tas-Sibt, ma ninsawx li s-Sibt huwa moweb huwa żmien appuntat li Alla appunta biex jiġi jiltaqa' magħna. Imma inti ma tistax tiġi tiltaqa' ma' Alla fil-jum qaddis tas-Sibt jekk mill-ħadd sal-ġimgħa tgħix ħajja kif trid kif toġob lilek, tagħmel dak li fajnejn Alla huwa ħażin. Tippretendix anke jekk għalik huwa tajjeb, imma jekk Alla huwa ħażin, tippretendix li tista' tiġi tqimu s-Sibt. Alla se jgħidlek le, iqaf. Tranġa l-ewwel. Irranġal l-affarijiet tiegħek u mbagħad ejja ltaqa' miegħi. Mela inti tista' tiltaqa' ma' Alla bitnub fuqek. Għalhekk Alla waqqafhom. X'in kienu se jidħlu fil-qija, nerġa' ngħidilkom, spiritwalment, il-qija, it-threshing floor, il-post fejn il-bdiewa jisseparaw il-qamħa minn ma nisbula, dan il-post huwa post ta' separazzjoni, fih irridu nidħlu, irridu nkunu separati, irridu nkunu mnatfa. Ma nistgħux nidħlu f'dan il-post. Kif naħsbu li nistgħu nidħlu aħna. Illa li x'kien mess l-arka Użza waqgħu miet. Illa li issa qed naraw li permezz tat-tifħir, reġgħet niżlet il-glorja xekajna fuq l-arka. Għalhekk għedtilkom li nfaħru l-mulej mhuwiex ħażin, anzi ejja nfaħruh bil-kant, bid-daq tal-istrumenti, blajjat, bit-tixjir tal-bnadar. Ejja ħanoħolqu atmosfera biex nfaħru, atmosfera ta' ferħ biex nfaħru l-mulej. Imma meta niġu biex nqimgħuh, ejja ħanaraw li qalbna hija verament hemmhekk. Għalhekk il-preżenza tal-Alla niżlet fuq l-arka għax bdew ifaħru il-mulej u il-mulej jammar fit-tifħir tal-poplu tiegħu. Again, l-istess dan nsibuha f'David. Fis-Salm 22 vers 3 David jikteb hekk, inti tammar fis-santwarju u lilek ifaħħar Iżrael. Għaliex jammar Alla fis-santwarju? Għax qed ifaħħru Iżrael. Immilu illum il-ġurnata Iżrael, jiena u inti flimkien mal-poplu Iżraelit. Aħna siġra salvaġġa imlaqma mas-siġra naturali. Aħna parti minn Iżrael. Minna aħna ma ninsewx li illum aħna it-tempju tal-Ispiritu Santu. Mela biex Alla jammar fis-santwarju, biex Alla jammar fit-tempju, Iżrael irid ifaħru. Meta jiena u inti nfaħru l-mulej. Il-mulej Alla jerġa' jinżel, il-glorja xekajna terġa' tinżel. Terġa' tinżel u allura nerġa' naraw ħafna mill-mirakli suppost li konna naraw fl-Atti tal-Apostli. Għaliex m'għadniex naraw dawk it-tip ta' mirakli li kienu jsiru fil-kotba tal-Atti tal-Apostli. Għaliex maħniex verament inqimu lill-mulej bħalma kienu jqimuh f'dak iż-żminijiet. Ma nistgħux inqimu lill-mulej bħalma kienu jqimu l-Apostli u d-dixxipli dak iż-żminijiet meta aħna l-istess istruzzjonijiet l-Apostlu d-dixxipli kienu jqimu ngħidu li llum ma jgħoddux għalina u m'għandniex għalfejn segwuhom.
Din hi raġuni ħafna jistaqsu għaliex m'għadniex narawhom dak il-mirakli, għax m'għadniex verament inqimu l-mulej fuq l-istruzzjonijiet tiegħu. Meta qed ngħid maħniex m'iniex qed nirreferi għal komunità Malta Messjanika, qed nirreferi għal poplu in ġenerali, d-dinja in ġenerali. Illa li aħna ta' Malta Messjanika, għalhekk aħna komunità Malta Messjanika, illa li skoprejna, nnutajna skont il-kelma talla li l-Knisja Evanġelika fejn konna nattendu ma kienitx verament tqim il-Alla skont l-istruzzjonijiet tiegħu. Fittixna, studjajna fil-kelma talla u illum iddeċidejna illi rridu nfaħru l-mulej kif jixtiequ. Għalhekk għandna l-komunità Malta Messjanika. Għal aktar tarif nerġa' nfakkarkom. Idħlu fuq messjanikmalta.org u hemm ħafna talim x'tistgħu titgħallmu. Ejja ħalli naraw x'ġara u għalfejn dan kellu jiġri. Mela kif qed ngħidu Alla jagħmel fit-tifħir tal-poplu tiegħu. Imma bħalma qed naraw mumenti fejn Alla se jgħidilna ħoj daqshekk m'intomx qed imuni kif nixtieq jien. M'intomx qed imuni fl-ispirtu u fil-verità. Daw iż-żewġ kelmiet li kwota jaxuha jfissru ħafna. Fl-ispirtu, permezz li temmen illi inti salvat b'dak li għamel għalik jaxuha fuq l-ewna. Fil-verità, permezz li segwi il-verità. X'in il-verità? Il-kelma tal-Alla, l-istruzzjonijiet li Alla tagħna fit-Tora. Jekk inti ma timxix wara l-istruzzjonijiet tat-Tora m'intix qed tqim l-Alla fl-ispirtu u l-verità. Ejja nkomplu. Il-mulej jafa qalbna u x'kien bdew jifirħu bdew ikantaw tifħir fit-triq għax għandhom l-arka qudiemhom u mixjin biha. Alla ra qalbhom u ħa pjaċir u għalhekk reġgħet niżlet il-glorja xekajna. U anke llum Alla jieħu pjaċir bil-kant u t-tifħir tagħna. Imma hemm mument fejn jgħidilna din mhijiex qima. M'intomx ittuni l-qima li rrid jiena. Ejja ħammorru fl-ewwel Kronaki, kapitlu 13, versi 7 u 8. U għabbaw l-arka talla fuq karru ġdid mid-dar ta' Abinadab u Uzza u Eħilu kienu jsuqu l-karru. U David u Izrael kollha bdew jaqbżu u jisfnu bil-ferħ quddiem Alla b'kemm kellhom saħħa, bil-għana u bid-daq ta' ċetri, tal-arpi u tnabar, iċ-ċnienel u trombi. Dan huwa messaġġ ta' kif għandna nfaħru l-mulej. Qed taraw kif għandna nfaħru l-mulej. Inkantaw bil-ferħ kemm għandna saħħa, bil-għana, bid-daq ta' ċetri, bl-arpi, bit-tnabar, biċ-ċnieni u bit-trombi. Dan huwa tifħir. Dan huwa tifħir. Imma anke waqt dan it-tifħir, anke waqt dan il-ferħ, anke waqt li Iżrael kien qed idoqq, anke waqt li Iżrael kien qed ikkanta u bl-istrumenti jfaħħar il-mulej Alla qallhom il-qima lejja trid tkun separata. Trid tkun maqtuha u mhux kif taħsbu intom. U għalhekk ġara dak li ġara. Il-moment li waslu ħdejqija, il-moment li waslu fil-post ta' separazzjoni, il-mulej qallhom hawn fejn tridu tisseparaw lilkom infuskom issa biex tkunu tistgħu tagħtu qima lili. Ma nistgħux nagħtu qima lill-mulej dak li aħna naħsbu li hu tajjeb. U din hija raġuni għalfejn l-arka spiċċat fid-dar ta' Obed Edom. Irfqu qallhom, dan mhux il-mod li jien ordnajtilkom biex tatuni qima bih. Għalhekk issa l-arka spiċċata għand Obed Edom u spiċċa mbierek. U dan jurina konni solennità u konni reverenza. Is-solennità u reverenza tkun mill-ħadd sas-sibt il-ġimgħa kollha biex inkunu nistgħu fil-żmien appuntat fil-ġurnata mowed il-ġurnata li Alla ħalaq inkunu nistgħu niltaqgħu ma' Alla il-Missier. Wara dan kollu li ġara naraw li David jirrealizza li jagħmel żball. U allura issa narawh jirreferi għat-Tora biex jara Alla x'qed jgħid fuq dak kif għandha tinġar l-arka.
Allura issa naraw x'ġara fil-ktib tal-Kronaki. Wara da kollu. Wara li ġabu l-arka, wara li mietu żaw l-arka spiċċata għand Obed-Edom, naraw issa x'ġara. U mmorru fil-ktib tal-Kronaki, kapitlu 15, versi 12 u 13 fejn hekk. U għalilhom: intom kapijiet tal-familji u missirijiet il-Leviti, tqazzu intom uħudkom u tellaw l-arka tal-mulej Alla ta' Izrael fil-post li jinħejjej talih. Billi l-ewwel darba ma kontux intom il-mulej Alla tagħna ħabat għalina għax ma konniex fit-tixnieħ kif inhu ordnat. X'qed jgħid David hawn? Qed jgħidulhom il-Leviti tqazzu. Isseparaw ruħkom. Tnatfu, għaraw xi tgħid il-kelma kif għandkom titqazzu, kif għandkom titnatfu. Ħalli tkunu tistgħu issa ġġorru l-arka. Vers 13. Billi l-ewwel darba ma kontux intom, ma kinux imqazza, ma tnatfux, ma tistax inti tersaq fil-preżenza tal-Alla bil-ħmieġ. Dak li qed jgħidilna f'dan il-messaġġ il-mulej. Ma nistgħux aħna nfaħru l-mulej kif naħsbu aħna li hu tajjeb u l-mod li aħna qed nfaħru l-mulej bih. Jekk huwa maħmuġ, anki jekk għalina huwa nadif, imma jekk Alla huwa maħmuġ, huwa maħmuġ. Tqazzu. Din hija raġuni allura għalfejn Obed-Edom kellu jmut. Għaliex? Għax ma kienx tqaddes. Ma setax jersaq lejn l-arka, ma kienx qaddis. Ma kienx imnaddaf. Nerġa' ngħid, ma tistax ma tippretendix li tagħmel mill-ħazza l-ġimgħa. Tagħmel dak kollu li ġie għal moħħok u mbagħad tippretendi li s-sibt tattendi l-komunità fejn tattendi u Alla se jiġi jiltaqa' miegħek. Alla qed jgħidlek le, ieqaf. Issepara ruħek biex tkun tista' tiġi fil-preżenza tiegħi. Biex jien nkun nista' nersaq lejk. U hawnhekk allura qed naraw li David induna x'kien hemm ħażin, xi ħaġa li anke aħna rridu nagħmlu ħbieb tiegħi. Qarblu qalbkom, aqraw il-kelma, aqraw it-Testament l-Antik, aqrawhom l-ewwel 5 kotba ta' Mosè u araw x'qed jgħid Alla kif għandna ngħixu. Araw x'kienu qed jgħidu l-profeti dejjem x'kien il-messaġġ. Indmu, tnatfu, jifqu għamlu dnub u erġaw duru biex timxu mal-istruzzjonijiet ta' Alla. Qed nqulkom 1000 darba dan il-messaġġ. Ella għaliex għax dak huwa l-messaġġ fil-Bibja. Il-messaġġ fil-Bibja mhuwiex li Pawlu għalinna li l-liġi ma tixtot. Dan huwa l-iżbal li jagħmlu ħafna fil-Knisja. Jaqbżu lil-Mulej, jaqbżu lil-Jaxua u jinterpretaw il-Pawlu, jinterpretaw ħażin għat-telfin tagħhom stess kif jgħid Pietru stess. Jgħid Pawlu huwa tqil biex tifhmu. U ħafna interpretaw ħażin għat-telfin tagħhom stess u problemi li magħhom qed ikaxkru il dawk li taħthom qed jitalmu. Ma tistax inti taqbes il-Jaxua u tgħid qed jgħid Pawlu. L-ewwel tittarax qed tgħid il-kelma tal-Alla. Tarax qal Jaxua għax Jaxua dejjem qal il-kelma tal-Alla u mbagħad taqra dak li qed jgħid Pawlu skont dak li tajt il-kelma tal-Alla skont dak li qal Jaxua. L-ebda wieħed ma jikkontradixxi l-ieħor, ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Pawlu huwa l-apostlu tan-nazzjonijiet, ġifieri. Pawlu Alla ħatru apostlu biex jgħallem it-Torà l-istruzzjonijiet u jressa il-Jaxua lejn dawk li ma jafuhx. Dawk iż-żewġ affarijiet kellu jagħmel Pawlu. Iressa il-Jaxua lejn dawk li ma jafuhx u jgħallimhom l-istruzzjonijiet li hemm fit-Torà. Qatt ma seta' jmur kontra dak li qal Jaxua jew kontra dak li hemm miktub fit-Torà. Hawnhekk il-kelma tgħidilna li issa David ħaq l-arka lura ġewwa l-belt skont l-istruzzjonijiet ta' Alla. U allura issa naraw ukoll li daħal xi ħaġa ġdida f'dan l-istorja issa. Naraw li David issa kellu jippjana kif se jwassal l-arka mingħand Obed-Edom għal belt ta' Ġerusalem, għal belt ta' David. Kellu jippjana. Il-mistoqsija hija din,
kemm verament qed tipprepara qalbek biex tagħti qima lill-mulej. U qalbek trid tipprepara kuljum. Għalhekk Pawlu l-Apostlu Pawlu jgħidilna isma' kuljum tridu ġġeddu moħħkom. Kuljum inti tgħid isma' jiena x'għamilt ħażin il-bieraħ ħalli llum ma nerġax nagħmlu. X'qed tgħid il-kelma tal-Alla li għandi nagħmel biex nagħmel it-tajjeb u mhux il-ħażin. Kuljum irridu nġeddu moħħna, kuljum irridu nippreparaw qalbna. Qiegħed tippjana inti biex tipprepara qalbek biex is-sibt il-mulej ikun jista' jiġi jiltaqa' miegħek. Nerġa' ngħid ma nistgħux nagħmlu dak li rridu mill-ħadd sal-ġimgħa mbagħad nippretendu li is-sibt għax huwa żmien appuntat għax Alla qal huwa mawedin nippretendu li l-mulej ġej jiltaqa' magħna. Kif nafu li David kellu jippjana il-mod li bih kellu jagħti qima lill-Alla waqt li qed iġorru l-arka issa. U dana naqra fil-ktieb ta' Samuel it-tieni scroll ta' Samuel kapitlu 6 vers 13. U l-kelma tgħid hekk. U mal-irneffija tal-arka tal-mulej imxew xi 6 passi offra prat sagrifiċċju kendus u oġol imsemmen. Naħseb kollha smajtu it-talim fil-knejjes li tattendu li jgħid li kull 6 passi David kien qed joqtol gendus u oġol. M'għandix problema nemmena, anzi hawn il-punt tiegħi. Jekk dan huwa verament dak li ġara, allura David rrid ikun jaf kemm il-pass hemm mid-dar ta' Obed-Edom għal belt fejn kien sieħu t-tindam. Rrid ikun jaf kemm il-pass hemm, rrid ikun jaf kemm għandu bżonn annimali, kemm għandu bżonn gniedes, kemm għandu bżonn ġiela biex joqtol wieħed kull 6 passi. Kemm għandu bżonn ħatab biex jista' jaħraq dawn l-annimali b'sagrifiċċju. Kemm għandu bżonn nies biex jiraw l-oġġiela u l-gniedes sakemm jaslu. Kemm għandu bżonn nies biex iġorru il-ħatab li jridu jużaw għas-sagrifiċċju. Kellu jippjana aħda David. U dan jfisser illi aħna rridu wkoll nippreparaw qalbna biex nagħtu qima lill-mulej. Tafx qed ngħidu ħbib tiegħi kull 6 passi qatel oġol u gendus. F'kilometru pass normali insibu 1250 pass. Dan jfisser illi f'kilometru David kellu jagħmel 208 sagrifiċċju. Anke jekk id-dar ta' Obed-Edom kienet kilometru biss il-bot, qed naraw illi David kellu jagħmel 208 sagrifiċċju. Ma taħsbux li kellu jippjana l dawn l-affarijiet kollha li semmejtilkom? X'inhu l-messaġġ? Irridu nippjanaw. U ma nistgħux naġlu meta niġu biex nagħtu qima lill-Alla. Naraw li David ma ġġielx fil-qima tiegħu. Kull 6 passi waqaf jagħmel sagrifiċċju. Jekk inti qed taħseb li qed tqim il-mulej billi tkanta tagħmel nofsija ta' kant, sa qalbek hekkux qed tagħmel tajjeb ħabib. David kellu jippjana u aħna rridu nippjanaw. David ma ġġielx jqim il-mulej u aħna ma rridux naġlu meta tiġi l-qima biex nagħtu qima lill-mulej. Għalhekk qed ngħidilkom fin-nofsija li nagħmlu nfaħru l-mulej, anke aħna ta' messjanik Malta qed ngħid. Meta nagħmlu nofsija nqimu l-mulej bil-kantu t-tifħir, dak huwa tifħir. Il-qima tkun il-ġimgħa kollha bil-mod kif ngħixu, bil-mod li nsegwu l-kelma tagħna, bil-mod li nsegwu l-istruzzjonijiet tagħna. Hemmhekk biss Alla jista' jiġi u jiltaqa' magħna. Mhux ta' b'xejn ħafna nieħu pjaċir meta s-sibt filgħodu wara li nfaħru l-mulej. Sakemm niġu biex nerġgħu nibdew is-service, tisma' n-nies jgħidulek x'ferħan f'qalbi. Kemm qed inħossni ferħan illum, kemm qed inħoss ċertu serħan ġo fija spiritwalment. Il għaliex, x'Alla mhux giddib għalilna fil-jum qaddis tas-sibt jien niġi niltaqa' magħkom. U meta jiġi niltaqa' miegħek Alla, bil-forsi tkun ferħan. Jekk m'intix ferħan għandek xi ħaġa ħażina f'qalbek u Alla ma jistax jidħol fik. Ma jistax jiltaqa' miegħek. Ma jistax jidħol ġo qalbek.
U din hija l-mistoqsija tal-lum, kemm verament qed nippreparaw qalbna biex nagħtu qima lil Mulej? Kemm verament qed inqattaw ħin nippreparaw qalbna biex niġu nagħtu qima lil Mulej? Allum ħbibtiegħi ħanaqafaw naħseb il-messaġġ li kelli inwassal f'dan il-programm wassaltu. Dir-sensiela mhix ħadd iqafaw għandna ħafna iktar tagħlim, imma naħseb illi llum fimtu li hemm differenza bejn tifħir u qima. It-tifħir huwa tajjeb, it-tifħir huwa bżonn już, meta nfaħru lil Mulej, il-glorja talla tinżel fuqna, tfejjaqna, tfarraġna, teħlisna. Imma rridu noqogħdu attenti. Għaliex qima lejn il-Mulej hija differenti minn tifħir lejn il-Mulej. U l-messaġġ tagħna f'dana it-tagħlim tal-lum kien li ma nistgħux nagħtu qima lil Mulej kif naħsbu aħna. Il-moment li ħanidħlu fil-post l-aktar qaddis biex niltaqa' mal-Mulej. Il-moment li ħanidħlu fil-post separat huwa post separat. Il-qija l-post ta' separazzjoni. Irid ikollna qalbna għall-Mulej. Allum ħanifqu hawn, narakom darb'oħra fil-programm li jmiss sakemm narakom barkitu slim.